Fi kliem Bernard Grech huwa kruċjali li nsibu l-persuni biex jimtlew il-karigi li hemm pendenti f'istituzzjonijiet importanti ta' pajjiżna. Iżda l-Gvern qed jibqa' jkaxkar saqajh. Dan wara li l-kariga ta' Kummissarju tal-Standards ġiet vakata filwaqt li l-kariga tal-Ombudsman ukoll hemm bżonn tintela'. Iżda sal-lum għadha ma saret ebda konsultazzjoni minħa tal-Gvern. Waqt intervista fuq Net FM il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan kollu qed jikkonferma kemm Robert Abela ma jikkonsultax. Kif fuq kollox der fl-aħħar xhur, inkluż bl-attitudni li ħal Prim Ministru ma' qdiet u anke korpi kostitwiti. Din hija periklu għaliex veru iva li Robert Abela rebaħ l-elezzjoni b'tista' kbir, però dak ma jfissirx li Robert Abela m'għandux obbligu illi jikkonsulta ma' dawn l-entitajiet, m'għandux obbligu li jikkonsulta ma' l-MCSD, li m'għandux obbligu li jikkonsulta mal-kap tal-Oppożizzjoni, speċjalment anke jekk tgħidu l-Kostituzzjoni li jrid jagħmel hekk. Bernard Grech fakkar li l-karigi kollha f'pajjiżna huma importanti u fihom għandu jkun hemm persuni integru kapaċi u għalhekk star il-kap tal-Partit Nazzjonalista il-Prim Ministru għandu obbligu jikkonsulta. Sal-lum għadna ma poġġejniex nerġgħu bil-qiegħda biex niddiskutu ħalli naslu biex nimlew dawn iż-żewġ karigi importanti. Ili niġri wara Robert Abela ħafna xhur ittri diskursati anka, isma' ejja niltaqgħu l-aħħar itla li ktibtlu ġimgħat ilu fejn sedintu biex impoġġu bil-qiegħda ħalli nfittxu nissettiljaw dawn il-karigi kollha pendenti importanti. U għadni sal-lum mhux qed nistenna, mhux qed insib, ovvjament, tlabtu jiddeċiedi ġurnata u ħin biex niltaqgħu u nitkellmu. U ninkwieta li huwa evidenti li fil-waqt li għalina huwa importanti dawn il-karigi jidher li għall-Gvern mhumiex. Meta tkellem dwar il-ħidma parlamentari, il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma kif anke hawn mhix tingħata informazzjoni min-naħa tal-Gvern u stqarri li din hija attitudni ta' arroganza fil-konfront tal-poplu. Hawn Bernard Grech fakkar kemm il-Partit Nazzjonalista qed ikun preżenti b'ħidma importanti fil-Parlament u lilin. Dwar l-olli tal-ħajja Bernard Grech qal li din qed taffettwa lil ħafna familji li żgħażagħ anke l-anzjani filwaqt li fakkar kif il-Gvern ta' Robert Abela għadu bla soluzzjonijiet u l-nies qed iħallihom jomu waħedhom. Robert Abela ħajibqa' biss iwaħħal fil-gwerra tal-Ukrajina, ħajibqa' biss iwaħħal fil-COVID, imma n-nies qed iħossu l-għafsa u n-nies għandhom bżonn soluzzjonijiet. Fl-intervista ma' Dione Borg, Bernard Grech fakkar li apparti l-olli tal-ħajja l-Gvern għadu qed jisraq lil familji mill-kontijiet tad-dawl b'Robert Abela jibqa' stinat u ma jridx irott lura il-miljuni li nsterqu.